Nilqawkom għal Times Talk fejn għarraba ġimgħa konsekuttiva qegħdin niddiskutu il-ġuri ta' Jürgen Fenech li huwa akkużat bil-kompliċità fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Li qed nippruvaw nagħmlu hawnhekk huwa qegħdin poġġu ma' Klara Farrugia, il-court correspondent tagħna, li qiegħda tipprova tgħidilna dak kollu li qed jiġri dawk is-sigħat kollha tal-ġuri ta' Jürgen Fenech u nipprovaw niffaċilitaw il-proċess biex nispjegaw lilkom l-qarrejja u segwaċi ta' Times of Malta fi kliem kif nistgħu ngħidu, niffaċilitaw Klara dak kollu li qed isir ħafna kliem legali, qed nisemgħu ħafna ismijiet u li qed nippruvaw nagħmlu huwa niffaċilitaw il-proċess biex fl-aħħar tal-ġimgħa konna rendi kont ta' dak kollu li qed jiġri fil-qorti. Jatawnek fil-nuqqas ta' Mark Lawrence Zammit, by the way, biex ma jaħsbux li qed nipprova noħodlu postu hawnhekk. Imma Klara, naslu għal ġimgħa oħra drammatika qed nisimgħu ħafna testimonjanzi fil-qorti, qed nisimgħu ir-recordings. Nipprovaw daqsxejn neħdu pass lura. Qed nisimgħu mela dan huwa ir-raba' ġimgħa fil-ġuri. Dil-ġimgħa l-star of the show nistgħu nsejħulu hekk kien ċertu Johan Cremona. Ħafna nies m'għandhomx idea min kien Johan Cremona qabel li bidu ta' din il-ġimgħa. Tista' tgħidilna xi ġara eżattament? Mela, bdejna l-ġimgħa bil-kummissarju, l-eks-kummissarju Lawrence Cutajer. U mbagħad bdejna nisimgħu x-xhieda ta' Johan Cremona. Però ħanibdew isu mill-aħħar xhieda li smajna li huwa Johan Cremona. Mela, Johan Cremona kien ex-business partner ma' Jürgen Fenech f'kumpanija tal-iGaming. Il-kumpanija kienet topera minn uffiċini f'Hull Ormi. U hemmhekk fejn iltaqa' ma' Melvin Teuma għaliex il-premises kien ta' Melvin Teuma u Johan Cremona kien jikri l-premises minant Melvin Teuma. Issa sintendi. Ix-xhieda tiegħu kienet fuq 3 ijiem, jiġifieri hemm ħafna ħermen xi ngħidu, però biex nagħtu naqra isu sfond ta' dak illi qal. Johan jirrakkonta li kollox beda meta ċempillu Kenneth Camilleri li tajjeb ngħidu li Kenneth Camilleri kien security Kastilja mal-Prim Ministru. Issa, mela, Kenneth ċempel lil Johan Cremona u qallu li jrid ikellem lil Melvin Teuma. Ħadu iż-żurriq fejn kien joqgħod Melvin Teuma, Cremona jgħid li baqa' fil-karozza, tnejn Camilleri u Melvin Teuma bdew jitkellmu ftit il-bot faċċata ta' fejn kien Johan Cremona u ma setax jisma' x'beda jingħad, iżda jgħid li Kenneth Camilleri fi stadju minnhom raħ jersaq minn ma' Melvin jagħmel telefonata u mbagħad ġie lura lejn il-karozza u telqu minn fuq il-post. Eventwalment sar meeting ieħor bejnietom it-tlieta. Il-belt ħadu kafe u bdew jitkellmu u xin Johan Cremona telaq biex iħallas jgħid li ra lil Kenneth Camilleri jersaq viċin Melvin Teuma, għallu xi ħaġa u Melvin Teuma għallu lil Kenneth Camilleri u Johan jgħid li semgħu għallu araw x'ħat għamlu biex iġibu il-bejl lill-Aħwa de Giorgio u tippreparaw 1,000,000 ġoba galja kull wieħed għal-jum. Mela, ta' min infakru hawnhekk minnu Melvin Teuma, forsi minn mhux qed isegwi mill-viċin, Klara. Melvin Teuma kien ingħata proklama fl-2019 biex jgħid dak kollu li jaf fuq il-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Melvin Teuma qed jgħid li hu tħallas minn Jürgen Fenech biex issib il-nies il-qattila biex joqtlu lil Daphne Caruana Galizia infatti inqatlet f'karozza bomba f'Ottubru tal-2017. Dak huwa Melvin Teuma. Dana li qed nitkellmu fuqu huwa dak kollu li ġara fix-xhur wara li nqatlet Daphne. Ekku, u fix-xhur ta' qabel ma' Melvin Teuma ġie arrestat. Eżatt. Issa, Johan Cremona ukoll jirrakkonta illi għal madwar sena u nofs Melvin Teuma kien jinżel
kuljum l-uffiċċju ta' l-Army, l-uffiċċju ta' Cremona stess, u kien joqgħod jiftaħ qalbu miegħu. Fejn darba fost l-oħrajn għallu tradewni, għallu li Jorgen Fenech u Keith Schembri kienu qabduh biex joqtol il-Daphne Caruana Galizia, ammetta miegħu li kien u li qabbat il-laħwa de Giorgio, kien jgħidlu li qed jirrakordja lil Jorgen Fenech, kien jgħidlu li jinsab id-disprat u f'xi stadju minnhom ser imur jikxef, u mbagħad eżempju jċempillu Jorgen Fenech u qisu bħal jikkalma. Kien jgħidlu li Keith Schembri u Jorgen Fenech kienu ħbieb ħafna u li Keith Schembri kien jgħaddi l-informazzjoni kontinwament lil Jorgen Fenech, insomma, fost ħafna affarijiet li smajna matul it-3 ijiem. Smajtuhom daw, fejn smajtuhom Smajnihom recordings u smajnihom ukoll permezz ta' xhieda ta' Johan Cremona, għaliex Johan Cremona qed jgħid dak kollu li kien jirrakkontalu Melvin Theuma meta kien jinżel ta' kuljum l-uffiċċju tiegħu. Ekku, u ir-recordings daw saru b'mod klandestinament u xek mill-naħa ta' Melvin Theuma. Johan Cremona ma kienx jaf ukoll illi Melvin Theuma kienet jirrekordja lilu wkoll, apparti li kienet jirrekordja lil Jorgen Fenech. Mela hemm poġġu lilna nnifisna Klara, inti qed hemmhekk għal 9 sigħat ħafna drabi fl-awla, naf li bankiet ma tantx huma komdi hemmhekk. Lanqas xejn. U qed tismgħu dar-recordings. X'qed tisma'? L-ewwel ħaġa li tiġini f'moħħi sfortunatament ħafna da. Għaliex letteralment l-irġiel meta tisma'hom jitkellmu, ġifieri qed nirreferi għal Johan Cremona u għal Melvin Theuma x'aħna dawk ir-recordings bħalissa qed nisimgħu. Hija evidenti li hemm ħafna rabja bejniethom waqt li qed jitkellmu, ħafna ħafna frustrazzjoni. Cremona jirrakkonta stejjer lil Melvin Theuma biex jipprova jikkalma għaliex jinstema evidenti Melvin Theuma panikus u li jixtieq imur jikxef. Infatti anka Johan Cremona fi stadju minnhom qal illi fil-11 ta' billi eżempju Melvin Theuma kien jibatlu ritratti minn qudiem Kastilja jew ritratti minn qudiem id-depo biex bħal qisu jurih illi ħajmur jikxef. U ġifier dana juri sisu sens ta' paniku Minnaħa ta' Melvin Theuma, u xek. Ekku. Il-recordings mhumiex ċari, ġifieri kolli nammetti li tkun diffiċli biex nifmu, però l-ftit li nifmu mbagħad ikunu ċari immens. X'laqtek li żied mill-recordings mill-affarijiet li smajt din il-ġimgħa? Fost recordings li smajna l-bieraħ sintendi smajna ħafna recordings bejn Johan Cremona u Melvin Theuma. Melvin Theuma jinstema fir-recordings jgħid diversi frażijiet fosthom uħut li spikkaw, nesa kemm għalli ejja ħilsuni minna, ġbajt stibatni għandhom meta kienu għadhom ma qatlu ilekx, għandu l-power mhux huwa fiġa issa, fi stadju minnhom ukoll jgħid illi kien ser imur Kastilja jitlob 100,000 lil Keith Schembri. Meta il-prosekuzzjoni staqsit lil Johan Cremona għal min kien qed jirreferi, fil-recordings fejn instema ma nafx jgħid nesa kemm kien jgħid li ejja ħilsni minna, hawnhekk Johan Cremona qal illi Melvin Theuma kienet jirreferi għal Jorgen Fenech. Klara, qegħdin fir-raba' ġimgħa. Qed jissemmew numru ta' individwi uħud minnhom high profile. Kemm fuq Keith Schembri, OPM Chief of Staff, Chris Cardona, ex-Ministru, David Gatt, avukat, u jissemmew b'mod Jiġifieri li min qed jisma' jaqra mid-dar jgħid daw b'xi mod involuti, iva, le. Għal min jgħid id-dar jistaqsi daw id-domandi li jgħidulek isma' ħirġu ċertu evidenza, ħirġu ċertu kommenti forsi mħarġux fil-compilation of evidence. F'dan l-istadju, jekk toħroġ ċertu evidenza jew kummenti li jistgħu jinkriminaw persuna jew oħra, il-qorti tista' tagħmel xi ħaġa jew il-pulizija biss tista' tieħu azzjoni wara il-każ jinqata'. Qed nitkellmu hawnhekk fuq il-każ ta' Jorgen Fenech. Mela, eżatt, infakru li dan huwa l-każ ta' Jorgen Fenech. Jiġifieri is-sentenza finali ser tkun ta' Jorgen Fenech. Issa, jekk fix-xhieda semmew terzi u semma l-involviment ta' terzi, jew xut, xed, falz bil-ġurament, il-qorti tista' tibgħat rakkomandazzjoni lill-kummissarju biex jibda investigazzjoni fil-konfront tal-imsemmija. Klara, smajna ħafna wkoll fuq l-eks-kummissarju Lawrence Kutajjar.
qed jissemma ħafna fir-records u anke hu s'issa tela bit-testimonjanza tiegħu. Xi rwol kellu Lawrence Cutajar hawnhekk? Mela, xi ħaġa li spikkat mix-xhieda tal-kummissarju kienet telefonata li saret bejn il-kummissarju Cutajar u il-ġojja Edgar Brincat. Mela, tajjeb ngħidu li meta ġie arrestat Edgar Brincat illi aktar tard ħanitkellmu wkoll ftit fuqu, elevawlu l-mobile. Issa, l-MSS bdiet tagħmel ir-riċerka tagħha. Security Services. Ekku, il-Malta Security Services bdew jisimgħu it-telefonatu jġibu kemm jista' jkun informazzjoni mill-mobile tal-ġojja u rnexxielhom jinterċettaw telefonata li saret bejn il-kummissarju u l-ġojja jum qabel kellhom jitilgħu jiġdu fil-kumpilazzjoni tal-provi fejn jgħidu importanti li nżommu l-istess linja. L-kummissarju qed jgħid importanti li nżommu l-istess linja, jingħat informazzjoni fuq ir-raids ta' Melvin Tewma, u ovvjament id-difiża hawnhekk kellha l-opportunità fejn tikkonfrontaħ b'numru ta' mistoqsijiet. Ovvjament il-kummissarju baqa' jiċħad u jgħid illi beda jgħid li l-ġojja nżommu l-istess linja, importanti li nżommu l-istess linja biex ngħidu l-verità. Ġifieri litteralment hawn qed nikwataħ u baqa' jinsisti li hu kien qed jgħidu lill-ġojja biex ngħidu l-verità. Ma f'mument minnhom kien hemm dal-mument skomdu fil-qorti fej l-avukat tad-difiża għajritu korrott. Għaliex, ġara. Mela, ħana ftit kuntest kif daħal il-kummissarju fil-biċċa kollha, Herman. Mela, il-kummissarju xed illi darba fost l-oħrajn, Edgar Brincat, il-ġojja, kien marandu minħabba xi ċitazzjoni li qala u meta kienu qed jitkellmu kien jaf illi il-ġojja u Melvin Tewma kienu ħbieb u qal qisu ra opportunità biex iġib informazzjoni mingħand il-ġojja fuq Melvin Tewma u raħ bħala lixka, ġifieri dik il-kelma literalment użaħ. U qal beda jistaqsih x'seta kien l-involviment ta' Melvin Tewma fuq l-omiċidju ta' Daphne u anka dwar ir-recordings. Fix-xhieda tiegħu il-kummissarju qal ukoll illi Edgar Brincat il-ġojja qatt ma taħ informazzjoni dwar l-omiċidju u anka dwar ir-recordings. Però meta nstabet din it-telefonata li tkellimna fuqha ftit qabel, is-Supretendent Nikola Zvella kien bagħat għall-kummissarju fid-depo biex ovvjament jiġi mistoqsi dwarha. Huwa spjega l-intenzjoni tiegħu x'kienet biex iġib aktar informazzjoni brabta mal-investigazzjoni. Sintendi l-kummissarju ċaħat illi kienet ikollu meetings segreti mal-ġojja u li kien qed jagħmel għall-aħjar biex iġib kemm jista' jkun informazzjoni brabta ma' l-investigazzjoni. Fi stadju minnhom il-prosekuzzjoni saqsietu jekk qabel il-kumpilazzjoni tal-provi kienx tkellem ma' xi ħadd. U l-kummissarju qal li qatt ma kien tkellem ma' xi ħadd dwar il-każ. Mela, meta l-kummissarju wieġeb illi qatt ma kien tkellem ma' ħadd qabel ix-xhieda tiegħu, id-difiża qajmet punt legali. Ix-xhud ħareġ il-barra u l-ġurati ħarġu barra ovvjament meta jqum punt legali, ċertu diskors ma jistax jintqal quddiem ix-xhud u l-ġurati. Hawnhekk id-difiża informat lil qorti li x-xhud, ġifieri l-kummissarju, kien qed jikdeb bil-ġurament. Jikdeb. Kien qed jikdeb taħt il-ġurament. Sintendi l-qorti daret fuq il-prosekuzzjoni għax dan huwa xhud tal-prosekuzzjoni u l-prosekuzzjoni konfermat mal-qorti li kienet ser tikkonfronta li xhud dwar dak li kien għadu kemm xed bil-ġurament li allegatament id-difiża qed tgħid li kienet jikdeb. U hekk ġara, il-prosekuzzjoni semmatu ir-recording tat-telefonata li tkellimna ftit qabel dwarha fejn qed jgħid lil ġojja nżommu l-istess linja m'informazzjoni fuq ir-raids ta' Melvin Tewma u hawnhekk sintendi kif instemet it-telefonata, l-verżjoni tal-kummissarju nbidlet u qal u kien qed jiggwida lil ġojja biex jgħid il-verità, baqa' jiċħad kompletament illi kien qed jiżvela investigazzjoni brabta Malti ta' Daphne Caruana Galizia. Il-link tal-kummissarju Cutajar, l-ex-kummissarju, huwa vaja
Edwin Brinkat magħruf bħala l-Ġoja. Il-Ġoja li kien ħabib mentor ngħidlu jien ta' Melvin Tewma. Hemmhekk qiegħda l-link u xek għax forsi ta' min nispjegaw eżattament il-min tismana x'inhi l-link eżattament. Kombinazzjoni spjega din ukoll Johan Cremona l-bieraħ. Melvin Tewma kien ħabib tal-Ġoja u l-Ġoja kien ħabib tal-Kummissarju. Johan Cremona qal illi Melvin Tewma l-Ġoja kien qisu t-tifel tiegħu. Kien hemm dik ir-relazzjoni. Issa, xaġa li ma semmejniex, Herman, illi kif il-Kummissarju beda jiġħad illi kien qed jikdeb bil-ġurament, hawnhekk id-difiża sintendi għajmet paniku, għajritu korrot, kummissarju korrot u għajritu għiddib u għawek intervjenit il-qorti u ovvjament għaltilhom isma' dawn it-tip ta' allegazzjonijiet jiena mhux ser nippermettihom fl-awla tiegħi. Klara, dal-każ qed ikun hemm ħafna aġġornamenti, qed isem sorpriżi, kummenti li mhux nistennewhom sakemm qed nirrekordjaw dan il-podcast dal-għodu. Kien hemm daqsxejn kommozzjoni dal-għodu bejn Cremona u anka l-avukati tad-difiża. X'ġara eżattament? Mela, jidher illi d-difiża waqt il-kontrożami bdiet tistaqsi dwar recording partikolari li għalissa l-medja ma tistax tirrapporta dwaru u bdiet tistaqsi wkoll li xut fuq komunikazzjoni illi jagħmel ma' Keith Schembri. Issa, Cremona f'daqqa waħda der aġitat bħal isa kienet ta' taqbiżlu. U nistema jgħidlek, ħanajdilkom min kien f'kuntatt ma' Keith Schembri. Min? Ħareġ screenshot ta' messaġġi li nbatu lilu, baqa jgħaddi dal-kummenti bħal ġbajt, issa too much, qabad l-screenshot u taħli l-imħallef, u għalla ilhom 10 xhur iħallsu lill-medja biex ikisruni. Issa, jidher li l-imħallef ovvjament tipprova tikkalmah, imma staqsiet ukoll minn fejn ġab l-screenshot u għalla minant Keith Schembri u li dan l-screenshot kien ilu għandu fil-but mill-bidu tax-xhieda tiegħu. Ix-xhud baqa' jidher aġitat u bad f'daqqa waħda qisu allega qal illi saru xi laqat saret xi laqa sigrita bejn l-avukati ta' Jorgen Fenech, Gianluca Caruana Karen u Charles Merċieqa. Ma' Keith Schembri lejliet ix-xhieda tal-kumpilazzjoni brabta mal-omiċidju, lejliet ix-xhieda ta' Keith Schembri nnifsu. Nitkellmu 2021. Fl-2020. Fl-2020. Hawnhekk imbagħad l-imħallef ovvjament ordnat lill-espert tal-qorti Martin Bajjada biex jipprova jara jekk din il-komunikazzjoni li qed jitkellem dwarha Cremona tistax tiġi b'xi mod interċettata u ovvjament ukoll nassumi provata. U b'dik id-daqsxejn drama spiċċa t-testimonjanza ta' Cremona. Ekku, Johan Cremona. U wara eżattament ġi Kenneth Camilleri. Ma nifqux, Herman, literalment beda wkoll Kenneth Camilleri beda jispjega li r-rwol tiegħu x'kien f'Kastilja konferma li kien security mal-Prim Ministru u qal illi darba fost l-oħrajn ċempillu Keith Schembri u qallu biex imur jiltaqa' ma' persuna biex jikkalmah. Qallu illi kien ċempillu persuna jgħidulu is-sigar illi aħna il-bieraħ smajna lil Johan Cremona jikkonferma li huwa l-laqam tiegħu, ġifieri is-sigar huwa Johan Cremona, u qallu mur iltaqa' ma' Johan Cremona, qallu ħajjieħdok ħdejn persuna biex tikkalmah. Johan Cremona ħadu iż-żurrieq. Mela, qed jiġru ħafna affarijiet, qed nitkellmu bħalissa f'nofs il-ġurnata tal-ġimgħa, jiġifieri kapaċi sa għada s-sibt jistgħu jkun hemm xi żviluppi oħra li qed inġibuhomkom fuq il-live blog ta' Times of Malta qegħdin litteralment qegħdin nirrapportaw il-każ minuta b'minuta. Ibqgħu segwuna fuq daw il-mezzi dan ovvjament huwa każ importantissimu, għandu ħafna konsegwenzi, jonqsu jitilgħu numru ta' xhieda, nistennew numru ta' xhieda importanti fil-ġranet li ġejjin.
Grazzi tas support li tajtuna sissa. Nirċevu ħafna kummenti pozittiva, Klara, proset lilek. Grazzi lilek, Anka tal-paċenzja tiegħek li Sijat twal. sija twal fuq dawk il-bankijiet, ġifieri żgur mhux faċli biex tirrapporta daw il-sitwazzjonijiet. Grazzi lilkom, ibqgħu segwu iżviluppi fuq il-timesofmalta.com kif ukoll fuq il-mezzi l-oħrajn fejn qed inġibukom l-updates fuq il-YouTube, fuq Spotify, fuq l-Apple Podcasts. Narawkom il-ġimgħa dieħla.